Jina xogħli huwa fl-informatika, fil-qasam ta' software development u dħalt fil-fotografija fil-verità ċikka għax meta kien hemm il-cameras, digital cameras bdew jirħasu sibt waħda kienet il-Canon 350D da dizmi. Kont sibt prezz veru tajjeb fuqha, kont ħadd u kont xrajt issa nixtri digital camera, nsir fotografu, nibda nagħmel 6 xhur sena neħu pjaċir biha u mbagħad insib xi hobby ieħor u niżvoga f'xi ħaġa oħra. Però minn meta waslet il-kamera ġifieri kienet imwaħla miegħi. Biex tkompli tikkomplika l-affarijiet, bdejt nikkontribwixxi ma' website illum saret ta' Getty Images jisimha iStock Photo u daw organizzaw event Malta, ġabu xi 50 fotografu minn madwar id-dinja u għattajt ġimgħa ġabunna modelli, ġabu dual u minn dit kunet kollok esperienza tiġbet ma' nies li huma veru tajbin fil-qasam tagħhom. Tant kienet esperienza kreativa li bqajt addict tagħha ġifieri infatti għad nisallum iffissat fil-fotografija, speċjalment fil-qasam ta' portraits, ta' moda speċjalment. U dak huwa l-iżvok kreattiv tiegħi. L-exhibition li għandi għaddejja bħalissa Solitude. Ġbidnija f'Jannar li għadda, tlajna Gabriella minn Supernova Model u jien, tlajna Parigi u għamilna xi tlieba tiegħi niġbdu ritratti għal l-exhibition. L-idea tema tagħha hija li aħna llum biex inkomplu naqdu mat-tema ta' gadgets hija aħna nqattgħu ħafna ħin. Nilagħbu bil-mobiles, nilagħbu bit-tablets, nilagħbu bil-computers, nqattgħu ħin fuq l-internet. U iktar ma jgħaddi l-ħin, iktar qed innaqsu l-ammont ta' kuntatt li aħna qattgħu l-ħin qattgħu fiżikament jiġri titkellem ma' nies face to face. Infatti jiġri anki imbagħad minnha nkunu mejda nies, nkunu 8-10 nies fuq il-mejda, kulħadd jilgħab fuq il-mobile tiegħu, biex ikun hemm quit. U naħseb iktar ma jgħaddi żmien iktar qed inqattgħu ħin online. U inqas qed nagħtu importanza lil il-relazzjonijiet li għanna mal-ħbib tagħna u anki n-nies li qegħdin quddiemna. Mill-lat fotografiku xtaqt li nwassal dal messaġġ billi Gabriella infatti f'ħafna mir-ritratti ħatarawha libsa l-abjad, libsa outfits li outfits ta' designers Maltin, Rosemary Abela, Ritien Zammit u Luca Zoppardi, daw tal-lajn jew magħna u infatti kienu pjanati li dejjem ieħad tkun din outfit naqa stylish, dejjem ieħad tkun bl-abjad. Ħajkun hemm dak il-kuntrast bejn in-nies tipikament f'Pariġi dak iż-żmien jilbsu naqa forsi coat skura għax kien il-bart. L-effett fotografiku li għamilna hija li provajna nitlu ġo l-qalba tan-nies u nġibu l-nies titċaqlaq ikun hemm dak il-moviment ta' blur tan-nies titċaqlaq madwarna meta Gabriella tiġi fil-sharp focus tidher dik il-persuna waħedha ġo qalba qalb in-nies. U dik kienet ħaġa effett pjuttost diffiċli biex tikkreaħ l-ewwel nett inti l-kamra biex iżomma f'idek għal ħin twil biex toħroġ il-blur. Ċans kbir li inti mbagħad ikollok blur kullimkien u ma jkollok xejn focus. Allora dik kienet waħda mill-challenges u challenge oħra li ma stajniex nużaw ċertu equipment għax kif inti toħroġ tripod u affarijiet in-nies tinduna li qed tiġri xi ħaġa u biex ma dejqekx tipprova tgħaddi minn mill-ġenb u mhux minn nofs il-kamera u Gabriella kif aħna xtaqna. Allora li kien nagħmlu nippruvaw ma nidrux daqshekk li qegħdin nagħmlu xi filming għal in-nies tibqa' timxi. Jisommu xej, ma tiġri xej u ħana stajna noħorġu l-effett. Waħda mill-raġunijiet tal-fejn din l-exhibition specialment qiegħda għall-qalbi l-ewwelet għandhom miġbuda black and white u jiena l-black and white jogħġobni ħafna. Naħseb illi meta inti telli minn il-kulur mir-ritratt jħorġ ħafna iktar il-karattru, jħorġ ħafna iktar il-textures tal-kuwiġ tal-persuna, tal-ħwejjeġ, tal-bini li qed tiġbed. Infatti waħda mar-raġunijiet tal-fejn għażilna Pariġi hija li l-arkitettura gotika u anki l-istil u il-siġar li mkunu waqgħu il-waraq dak il-ħin jagħti ħafna texture li r-ritrattu jkompli jżid l-ambjent. Di teknika jiena peress li jiena niġi mill-qasam ta' informatika li huwa branch ta' xjentifiku veru interessani, ġifieri apparti l-kreattività lajn il-messaġġ li qed twassal bir-ritratt jiena veru nħu pjaċir biex xjenza li qed jiġri wara l-kwinti li kif ħadd tibbawnsja d-dawl fuq l-oġġett, kif ħadd taqbad id-dawl u x'effett ħajkrea kamera. U naħseb illi l-effett li ħareġ f'Solitude
jew wassal il-messaġġ li xtaqt wassal.